Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għandu jiddikjara minnu fih jekk jaqbilx mad-dikjarazzjoni li għamel id-deputat Simon Busuttil it-tlieta fil-Parlament li Grant tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Iddikjara dan il-whip tal-Grupp Parlamentari Laburista Byron Camilleri flimkien mad-deputat Edward Zamit Lewis f'konferenza tal-aħbarijiet. Fil-Parlament, Simon Busuttil tilifa u f'mument isteriku iddikjara li huwa gburi b'dak li għamel u li Grant tal-Prim Ministru. Dan minkejja li hemm inkjesta maġisterjali li tajt b'mod ċar li Grant kienet gidba ibbażata fuq dokumenti folots u frodi. Jien u eluf kbar ta' nies barra konna għadna u nibqgħu li l-kumpanija Grant hija tiegħu. Grazzi ħafna. B'reazzjoni, id-deputati Byron Camilleri u Edward Zamit Lewis taqsew x'se jagħmel issa l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Delija li sa 3 xhur ilu kienet jitlob li tinġar ir-responsabbiltà politika minn Simon Busuttil. Rajna illum iktar kmieni tlabt il Simon Busuttil biex b'effett immedjat iġorru r-responsabbiltà politika wkoll tad-deċiżjonijiet politiċi tiegħu u jissospendi ruħu mill-grupp parlamentari. Iż-żewġ deputati Laburista qalu li Adrian Delija għandu jgħid jekk hux se jagħmel tiegħu id-dikjarazzjoni ta' Simon Busuttil. Il-kelliema staqsew ukoll jekk jaħsibx li Busuttil għandu jġorr ir-responsabbiltà politika. Qalu li f'każ li jibqa' siket ikun prova oħra ta' kif sena wara l-inħatar kap tal-Oppożizzjoni, Adrian Delija għadu ma bediex imexxi l-Partit Nazzjonalista. Il-whip Laburista Byron Camilleri tenna wkoll id-dikjarazzjonijiet ta' Simon Busuttil juru nuqqas ta' rispett lejn ir-rule of law għaliex qed joħodha kontra r-riżultati ta' inkjesta maġisterjali indipendenti li hu stess iddikjara fiduċja fiha. Għaldaqstant issa l-ikbar mistoqsija hija din jekk hux Adrian Delija ser isostni dak illi qal Simon Busuttil jew inkella se jirreverti għal dak li kienet jgħid tal-ġimgħa ilu u ċoe illi l-inkjesta maġisterjali l-konklużjonijiet tal-istess inkjesta huma ċari daqs il-kristall u għaldaqstant m'hemm l-ebda dubju dwar il-Prim Ministru u l-familja tiegħu. Edward Zamit Lewis tenna li jiżbalja Simon Busuttil jekk jaħseb li jista' jerġa' jgħaddi lil pajjiżna minn dak li għaddih qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Daw ix-xenneġġjati ta' Simon Busuttil fil-Kamra ċertament ma jagħmlux ġid għal dak li nagħmlu fil-Parlament. Il-Parlament ngħaddu liġijiet ta' fejda għal Maltin u l-Awċin kollha. Daw itelfu minn dan ix-xogħol u juru kemm l-Oppożizzjoni m'hemm l-ebda new way fil-Parlament. Fakru wkoll li r-relevanza politika li llum Busuttil tilef għal kollox ma terġax tiksiba billi tippersisti fil-gideb.